Fuq ix-xandir nazzjonali l-Akkademiku li jippreżenta programmi fuq in-net George Vital Zammit ukoll qal li skanta bil-pożizzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni dwar l-użu responsabbli tal-kannabis. Vital Zammit qal li l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista l-ġimgħa kienet ħarxa u għalhekk staqsa x'iddiskutiet eżatt l-Oppożizzjoni qabel ħarġet pożizzjoni li fuq għall-kap kellu jdur marrieħ minħabba l-inkwiet li għamlu fil-grupp parlamentari. Il-kas tal-kannabis skanta niftit iktar għaliex anki meta jien saqsejt il-kap tal-Oppożizzjoni kien qal li hemm pożizzjoni ħadd titla' fil-Parlament, hemm diskussjoni għaddejja, imbagħad meta rajt l-istatement li ħareġ, ħassejt jiena li ma rreflettix affarijiet li jħsibthom illi huma aċċettati. Pereżempju, li bniedem ma jkunx kriminalizzat jekk għandu doża ma nafx eżattament kemm hi tajjeb. U allura id-decriminalization of cannabis, l-istatement li ħareġ il-partit ħassejtu kien naqra qiebes wisq. U allura l-mistoqsija tiegħi kienet id-diskussjoni li saret dwar xhur. Eżattament. Kif kienet? Fi programm ma' George Vital Zammit, Bernard Gregg kien għalek sa inqas minn xarilu. U allura tagħna raġun li dak li aħna qegħdin ngħidu li rridu nibqgħu nistennew niddiskutu fil-Parlament imbagħad se nkunu qegħdin nuru verament x'iridu f'dal pajjiż f'dan ir-rigward. Dan qalu anke jekk fil-fatt il-pożizzjoni tal-Partit fuq il-kannabis ma qalix fil-Parlament imma ħareġ qatta biċċiet il-liġi l-ġimgħa l-oħra wara li kien qal il-Gvern ikkopjah.